F'Amestija 200, il-Magistrat irrigożat ruħha mill-li tisma' l-kumpilazzjoni ta' xhida fil-konfront ta' tliet akkużati, mixlija bil-qtil tal-blogger Defni Karwana Galizja kien fil-bidu ta' seduta l-Magistrat ċermej għal jastqarret li jast l-ħatra taħħa pala Magistrat kienet ġiti kritikata mil-vitma. Zidet tejt li meta kienet t-prattika ta' avukati jahadmet fuq kawzi ċivili fil-konfront tal-vitma. fid dawl ta' dal l-avukat ta' diviza Martin Fenek għal li l-akkużati ħossuhom għom skomdi li l-kas jinstama għoddima. L-akkużati laħwa Alfredo Giorgio De Giorgio maruf pala l-fulu u ċinis fl-imkimma Vince Muscat maruf pala l kohu Deru l-orti, għat d darba kalmi għall-aħħar, fil-preżenza ta' qrib ta' Karwana Galizja, u fawla mimlija bin-nies. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill ispetturi kitar u kerdzara ma' u li l-magistrat ċarmej galja tkompli tisma' l-kas, anzi, s li biex sir ġustizja l-kas għandu jkompli nstammam għal-arke mista' jkun. L-avukat Jason pardi li għetider l familja Karwana Galizja għal li fi 30 jum jiska d-izminta kumpelazzjoni u għalek il-kas ma' jistaxiq pa' jitwal. Għal li l-aktar partijiet li għandhom joġġezzjonaw għal-magistrat Galia umma il-qraba ta' Karwana Galizja u l-Avukat ġenerali li fil orti kien irrappreżentat mill-Avukat Filip Galja Farrugia. Madankollu s-sosna li qraba ma kienux qed jitolbu għar-rikuża, dan sabiex isir ġustizja u ħadd ma jaħrab minna. L-avukat difensur Martin fene oġezzjon għall-argumenti ta' Zoppardi u sostna li l-qorti għandha titħalla fil-libertà li tirrinunzja mill-li tisma' l-kas. Is-seduta li madam iċ-ċiktar minn si għagġit sospiża għal minuti. fis ta' ta' b'sikkina il-maġistrat kidbet id-digrit li permetz tiegħu aktar tard ħabret li kienet t tirrinunzja mill-li tisma' l-provi li waslu lill-pulizija u l-qorti lill-akkużati fid deċiżjoni taħħa il-qorti għalet li minħabba l-artiklu u l-kritika tal-vitma fil-konfront taħħa u breferenza u kol għal-kazijiet li resqet il-magistrat Frendo Dimek kina li li ma tisma l-kas minħabba dubji li jistow jitqajmu. Ija għalet li l-ġustizja tritti da sir u l qraba tal-vitma umma importanti fil-kas. Intant, tlet akkużati reġu u l orti taħt sigur ta' stretta. Evidenti, il-numru ta' polizija ma', ma barra l orti flimkien ma' numru ta' uffiċjali mill-faċili korrettiva ta' kordin. Intant, mistoqsim il-ġurnalisti dwar id deġizjoni ta' t-tini maġistrat li tirtira mill-kas, il-Prem-ministru Joseph Muscat għallin sab konvint li wara xol gbir li sar mill-polizija biex ġew arrestati l-akkużati il-qasam tal-ġustizja sejhu d deġizjoni biex dan il-kas ma' jirikaxax fuq teknikalita. fiduċja fil-Prem ħallef fl-Amministrazzjoni tal ġustizzja illi l li u jeħdu d Illi li jemżon, Zgur li ma jkunx aċċettabbli u naħseb illi, konvint ill l amministrazjoni tal ġustizja taqbel u tifem dan kollu illi li bħal dan fejn il-Pulizija uh, u l-forzi tas sigurta mxew b'mod tant speditu u b'mod tant tajjeb um, jirrokka fuq teknikalita' fuq ixxu proċedurali u ċertissimu għal-ebt il-primu ħallaf l-amministrazjoni ta' ġustizja ħarsu l-endan kollu ma naħsibx għandi għal-fen nappellalum biex il-deċizjoni jitt mal għax nemmen il deċiżjonijiet ħajkomplu jittihdu malajr u naħseb il-għol u għal il-kommenti fuq ekfu. Aktar tard matul il-jum, sar maruf li l-Magistrat Kler Stafrat Zammi ġiet appuntata mill-Prim Imħallef biex it-tlieta filgħodu tibda tisma' l-kumpilazzjoni kontra tliet suspettati bil-qtil ta' Defni Karwana Galizja.